It-tnejn tat-tielet ġimgħa tar-Randan. Qari mill-Evanġelju ta' San Ġwan, kapitlu 4, versi minn 5 sa 42. F'dak iż-żmien Ġesu ġej f'belt tas-Sammarija jisimha Sikar, qrib il-biċċa art li Ġakob kien ta' lill-ibnu Ġuseppi, fejn kien hemm ukoll il-bir ta' Ġakob. Kien l-ħabta tas-sitt siegħa u Ġesu għajjen kif kien mill-mixi għad bil-qiegħda ħdejn il-bir. U ġiet mara mis-Sammarija timla l-ilma. Għatini nixrob, għalilha Ġesu. Id-dixxipli tiegħu kienu marru l-belt jixtru x'jieklu. Il-mara mis-Sammarija qaltlu: kif? Inti ludi u titlob lili Sammaritana biex natik tixrob? Qaltlu hekk għax il-lut ma jitħaltux mas-Sammaritani. Ġesu weġiba: kieku kont taf id-don ta' Alla u minu dak li qiegħed jgħidlek għatini nixrob, kieku int kont titolbu u kien jagħtik il-maħaj. Qaltlu l-mara: Sinjur, min se ġġib lill-maħaj jekk anqas biex timla ma għandek u l-bir huwa font? Jaqgħu int aqwa minn missierna Ġakob li tagħna dan il-bir li minnu xorob u wliedu u l-imrieħel tiegħu? Weġiba Ġesu: kull min jixrob minn dan l-ilma jerġa' jagħtih laċċ, imma min jixrob mill-ilma li nagħtih jien għad iżjed ma jkun bilaċċ. L-ilma li nagħtih jien isir fih għajn tal-ilma li wassal sal-ħajja ta' dejjem. Qaltlu l-mara: għatini dan l-ilma, Sinjur, biex ma jaqbadnix laċċ u anqas ma noqgħod ġejja u sejra hawn nimla l-ilma. Għallilha Ġesu: mur sejjaħ lil żewġek u erġa' ejja hawn. Weġbitu l-mara: m'għandix żewġi. Għallilha Ġesu: sewwa qed m'għandix żewġi. Inti żżewwiġt 5 darbiet u r-raġel li għandek miegħek bħalissa mhuwiex żewġek. Sewwa weġibt. Qaltlu l-mara: int profeta, Sinjur, milli qiegħed nara. Missirijietna kienu jaduraw lill-Alla fuq din il-muntanja, imma intom tgħidu li l-post fejn wieħed għandu jadura lill-Alla jinsab f'Ġerusalemm. Għalilha Ġesu: hemm minni, mara, jiġi żmien meta mhux fuq din il-muntanja taduraw lill-Missier, anqas f'Ġerusalemm. Intom taduraw lil dak li ma tafux, aħna naduraw lil dak li nafu, għax is-salvazzjoni ġejja mill-Lut. Imma tiġi sija, anzi issa hi, meta dawk li tassew jaduraw jibdew jaduraw lill-Missier fl-ispirtu u l-verità, għax il-Missier ukoll nies bħal dawn ifittex li jadurawh. Alla huwa spirtu u dawk li jadurawh għandhom jadurawh fl-ispirtu u l-verità. Qaltlu l-mara: jiena naf li ġej il-Messija, dak li jgħidulu Kristu, meta jiġi hu kollox iħabbrilna. Għalilha Ġesu: jiena hu li qiegħed nitkellem miegħek. Fil-ħin ġew id-dixxipli tiegħu u staġbu jarawh jitkellem ma' mara, iżda ħadd minnhom ma staqsih xi trid jew għax qiegħed titkellem magħha. Il-mara ħallit il-ġarra hemmhekk, reġgħet daħlet il-belt u qalet lin-nies: ejja waraw bniedem li qalli kull ma għamilt. Tgħid dan il-Messija? U n-nies ħarġu mill-belt u ġew ħdejh. Sa dan it-tant, id-dixxipli bdew jitolbuh u jgħidulu: Rabbi, kul! Iżda hu qalilhom: jien għandi ikel x'niekol li intom ma tafux bih. Id-dixxipli għalhekk bdew jistaqsu lil xulxin: jaqgħu xi ħadd u ġieblu xi jiekol? Qalilhom Ġesu:
L-ikel tiegħi hu li nagħmel ir-rieda ta' min batni u li nwassal fit-tmiem l-opra tiegħu. Intom ma tgħidux li baqa' 4 xhur oħra għal ħsad, imma araw x'ngħidilkom jien. Erfgħu għajnejkom u ħarsu ftit kif l-għelieqi bjadu għal ħsad. Ġa l-ħassad qiegħed jieħu ħlasu u jiġbor il-frott għal ħajja ta' dejjem biex min jiżra jifraħ u wkoll bħal min jaħsad. F'dan taraw kemm sewwa jingħad li wieħed jiżra u li ieħor jaħsad. Jiena badkom taħsdu dak li ma tħabattux għalih intom, kienu oħrajn li tħabtu u intom tħaltu flokhom biex tgawdu l-frott tat-taħbit tagħhom. Kien hemm ħafna Sammaritani minn dik il-belt li jemmnu f'Ġesu fuq ix-xhieda li tagħthom dik il-mara meta qaltilhom Alli kull ma għamilt. Tant li meta s-Sammaritani ġew ħdejh bdew jitolbuh biex jibqa' magħhom u qatt hemm jumejn. Imbagħad ħafna oħrajn emnu minħabba kliemu u lill-mara qalula: issa mhux għax qedtilna int qegħdin nemmnu, imma x'aħna wkoll smajnieh u sirna nafu li dan tassew u s-Salvatur tad-dinja. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Inti tħalli xi jfixklek milli tersaq lejn il-mulej u twettaq ir-rieda tiegħu f'ħajtek? Ġesu rebaħ fuq l-ostakli tal-preġudizzju, tad-dnub u tan-nuqqas ta' ftehim bil-verità tal-kelma ta' Alla u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Il-Lut u s-Sammaritani kienu ilhom mifrudin għal sekli sħaħ. Ma kien ikollhom l-ebda kuntatt bejniethom, kienu jevutaw kull kuntatt soċjali, anki fejn tidħol snajja jew żwiġijiet imħalta. Meta triqathom kienu jiltaqgħu, ma kienx rali li kienu jidħlu f'konflitt. Meta Ġesu għadda mis-Samarija, u għamel dak li ħadd ma kien jistenna, u id-dialoga ma' Sammaritana, u għalhekk irriskja li jkun ritwalment imniġġes u imċanfar minn sħabu l-Lut. Għaliex Ġesu iltaqa' mas-Sammaritana waħdu. In-nisa normalment kienu jiltaqgħu ħdejn il-bir li kien hemm fil-belt kmieni filgħodu, meta l-ġurnata kienet tkun għada friska. Kien ikun mument ta' soċjalizzazzjoni u fejn waħda kienet taqsam mal-oħra xi ġrajiet li jkunu qegħdin iseħħu. Il-fatt li din il-midimba pubblika għażlet nofs il-jum biex toħroġ fil-pubbliku meta sħana kienet fl-aqwa tagħha, turi kemm kienet maqtuwa mill-komunità tagħha stess. Ġesu kisser il-barrieri tan-nazzjonalità u tal-użanzi tal-Lut u wera l-universalità tal-Vanġelu. Ħadd mu esklus milli jirċievi l-imħabba ta' Alla u l-bxara tajba tas-salvazzjoni. Hemm biss ħaġa waħda li tista' żżommna l-bogħod minn Alla u l-imħabba redentiva tiegħu, is-supervja u r-rieda ribelluża tagħna. X'inhu il-punt ta' Ġesu fli jaqsam l-ilma mal-mara? L-ilma f'postijiet imdawra bart nixfa kien rari. Il-bir ta' Ġakob kien jinsab post strateġiku bejn is-Samarija u l-Galilija. Wieħed jista' jgħix mingħajr ikel għal diversi ġranet, imma mhux mingħajr ilma. L-ilma hu sors ta' ħajja u tkabbir għal kull ħlieqa ħajja. Meta x-xita kienet tiġi fid-deżert, l-ilma kien ibiddel l-art nixfa f'għalqa fertili. It-tip ta' ilma li Ġesu tkellem dwaru kien ilma ħaj u f'turrenti kbar, xmajjar ta' ilma ħaj. L-ilma ħaj kien ukoll simbolu għall-Lut tal-għaġġ li r-ruħi kollha għal Alla. L-ilma li Ġesu tkellem dwaru jissimbolizza l-Ispirtu Santu u l-ħidma tiegħu li jerġa' joħloqna fuq ix-xbija ta' Alla u jsaħħaħ fina il-ħajja l-ġdida li tiġi minn Alla.
il-ħajja li l-Ispirtu Santu jipproduċi fina ta' minna kreazzjoni ġdida fi Kristu Ġesu. Inti xenna għal Alla u għad-don tal-ħajja fl-Ispirtu Santu li jinsab fik. Mulej, ruħi tixxenna għalik, imlini bl-Ispirtu Santu, ħalli nsib dejjem il-ferħ vera fil-preżenza tiegħek. Aziza Marija, tempju tal-Ispirtu Santu, għallimni nsib il-għaxqa tiegħi fli nagħmel ir-rieda ta' Alla u għenni biex miegħek nistqar li l-Ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla, is-Salvatur tiegħi, għax għamel miegħi ħwejjeġ kbar.